beda jittarax li l-ewwel beda swaba ta' saqajja, mbagħad beda jieħu l-qiegħ kollu ta' siqi u l-wiċċ, mbagħad baqgħet sal-kaf, sal-pexxun, u baqgħet sal-kubtejja, insomma dejjem tieqa din numbness. Jiena li kieku ma kienx ukoll kien hemm momenti li kienu korroħ ħafna meta ngħidlek korroħ ħafna, dak it-tip li nħarsi mera ngħidlu mulej ħudni. Naħseb ħan niġi nixgħal iktar minn Christmas tree. Bir-radiation li kollu fuq. Għandu naqasa żomju. Huwa rari ħafna dal-kanser. U speċjalment tiegħi being fejn kien ġo xatka huwa uniku fid-dinja. Qatt maraw Ewing sarcoma ġo sciatic nerve, ġo fih. Għatilhom weight bearing, ara n-niesla, u bat dak isu siġġu hekk. Bat miegħu bat mixja. Ħalqhom il-fiżjoż niżel sawis. Għalmitni li għandi nieqaf u napprezza l-inqas affarijiet fil-ħajja, il-fatt li tqum filgħodu and you're healthy. Ingrid Sammut, il-mistiedna li jmiss fuq kellimni. Min nhar it-tnejn li ġej, segwi mit-8.